Fejn tidħol il-gżira ta' tliet għoliet l-aħbar pożittivi u inkoraġġanti ma jaqtaw xejn. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wriet li kien hemm żieda enormi fl-attività fil-fliegu bejn Malta u Għawdex, dan meta wieħed iqabbel is-sena li għaddiet mas-sena ta' qabel. Fuq l-2015 is-sena li għaddiet kien hemm 1581 vjaġġ aktar, żieda ta' 7.6%. Il-vjaġġi bil-karozzi u vetturi wkoll raw żieda, infatti l-2016 rad żieda ta' aktar minn 100,000 karozza fuq l-2015. Naturalment żieda fil-vjaġġi żieda fil-vetturi ir-riżultat f'żieda fin-numru ta' passiġġieri li qasmu l-fligu. Fil-waqt li fl-2015 qasmu l-fligu aktar minn 4,700,000 passiġġier, is-sena li għaddiet in-numru ta' passiġġieri qabeż il-5,100,000. Dan ifisser li fuq l-2015 fl-2016 qasmu l-fligu kważi 400,000 persuna iżjed. Pasnin ta' qabel ix-xahar ta' Awwissu irreġistra l-ogħla numru ta' vjaġġi, vetturi u passiġġieri li vjaġġaw bejn iż-żewġ gżejjer. L-aktar ġranet beżlin fil-ġimgħa għal vjaġġi miċċirkewwa lejn l-imġar kienu l-ġimgħa u s-sibt, fil-waqt li mitriq lura, jiġifieri mill-imġar lejn iċċirkewwa kienu l-ħadd u s-sibt rispettivament, dan kollu qed ngħidu fl-2016. Jekk nagħtu ħarsa lejn il-vapuri tal-Gowdzow Channel u kemm dawn jifilħu, hemm tliet vapuri, il-Gawdos, il-Melita u Tapinu. Fil-waqt li l-Gawdos jiflaħ 72 vettura u 900 passiġġier, it-tnejn l-oħra jifilħu 138 vettura u 900 passiġġier kull wieħed. Intant, iż-żieda fil-vjaġġi u allura iż-żieda fin-numru ta' dawk li żaru l-gżira ta' tliet għoliet se tkun diskussa fil-programm One News Breakfast.